Ingliż ta' 45 sena tieħed b'urġenza l-Star Mater Dei wara li mill-lejl bejn l-erba' u l-ħamis waqa' 4 sulari minn gallerija ta' Lukanda fil-limiti tal-Marfa il-Mellieħa. Kwieni filgħodu l-ħabta tas-sija l-pulizija ġew informati mill-awtoritajiet tas-saħħa li kienet għadha kemm weġġet persuna wara li waqgħet minn gallerija ta' Lukanda. Il-pulizija marru fuq il-post fejn minn investigazzjoni preliminari rriżulta li l-Ingliż kien waqa' minn gallerija li tinsab fir-raba' sular. Fuq il-post sejħet l-ambulanza li ħadet lir-raġel l-Star Mater Dei sabiex jingħata kura meħtieġa fejn aktar tard huwa ġie ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi ta' natura serja. Bil-każ kienet informata l-Maġistrat tal-Assa Audrey De Micoli li ħattret diversi esperti sabiex jassistu fl-inkjesta. L-investigazzjoni tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Raġel ta' 63 sena minn Ħażabbar qed isofri minn ġrieħi gravi wara kien involut f'inċident ta' traffiku fiż-Żurrieq. L-inċident sal ħabta tal-11:09 ta' filgħaxija meta l-pulizija ġiet informata li kien għadu kemm seħħ inċident fi triq il-Belt Valletta. Il-pulizija tad-distrett marru fuq il-post fejn minn stħarriġ irriżulta li kien seħħ impatt bejn vettura ta' tip Tata Mobil misjuqa minn raġel ta' 73 sena residenti Żurrieq u mutur ta' tip Peugeot Tweed misjuq minn raġel ta' 63 sena minn Ħażabbar. Fuq il-post sejħet ambulanza li ħadet lir-raġel ta' 63 sena l-Star Mater Dei sabiex jingħata l-kura meħtieġa. Aktar tard ġie ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi ta' natura gravi.